Nselmilkom dan huwa id-dibattitu għallum. Is-suġġett magħżul huwa il-programm ta' ċittadinanza b'investiment ta' Malta. Biex niddiskutu dan is-suġġett miegħi għandi żewġ ħbieb, fuq naħa għandi il-Dr. Charlon Guder u fuq in-naħa l-oħra għandi il-Dr. Malcolm Mifsud. Grazzi ħafna tal-li lqajtu l-istedina tiegħi. Charlon, immorru mal-ewwel fuq rasilajn, nibdew l-ewwel mistoqsija, x'kienet ir-reazzjoni tiegħek meta ħarġet id-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea dal-aħħar ġifieri dwar il-programm ta' investiment ta' Malta? Reazzjoni ta' sorpriża, però lanqas li ma kontx qed nistenna, fis-sens tal-kelma meta jkollok deċiżjoni li tispiċċa f'dibattitu politiku, mhux għaliex instigat lokalment, però mbagħad anke esternalizzat fuq livell Ewropew. Bil-fors illi ikollok għal xiex titħasseb kif kwistjonijiet purament lokali mogħtija lill-gvern tal-pajjiż biex jiddeċidi b'kompetenza esklusiva dwar min għandu jkun ċittadin tal-pajjiż u li mbagħad għal raġunijiet politiċi li kienet primarjament motivata nispiċċaw naslu saw fejn bisfortuna ngħid il-pajjiż l-aktar li tilef. Jiena ftit wara li tħabbret id-deċiżjoni mill-Qorti Ewropea tal-light status. Għat illum il-Partit Laburista rebaħ, però Malta tilfet u dispjaċir. Għaliex meta tali dan huwa programm milli mis-sena 2015 lil hawn ħalla fl-ekonomija tal-pajjiż flus fil-bwiet tal-gvern bi kważi 1.5 biljun euro biex jiġu investiti f'diversi proġetti kemm soċjali, sportivi u oħrajn. Laqdiet mhux governattivi ibbenefikaw bi kważi 6.1 miljun euro f'investimenti biex ikunu jistgħu jkomplu għaddejjin bil-manzjoni soċjali tagħhom. Ma mhux biss, l-akbar dispjaċir b'dik is-sentenza, però mbagħad konfortat bid-deċiżjoni tal-gvern illi waqt illi aċċetta d-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea beda mill-ewwel, skatta mill-ewwel bl-inizjattiva biex jara invista ta' dik id-deċiżjoni ta' kif ser ikompli tejjeb dan il-programm għaliex intrinsikament dan huwa programm tajjeb, però l-isfortuna l-kbira hija illi dan spiċċa iżeffen dan il-programm daqs li kieku dan huwa xi programm korrott meta mhux il-każ. U min jipprova jagħti dik l-impressjoni illi dan huwa xi programm korrott sejjer żbaljat, għaliex b'dawn it-tip ta' programmi, b'dawn it-tip ta' inizjattivi, b'dawn it-tip ta' industri, il-pajjiż huwa l-akbar benefattur. U x'jiġifieri? Benefattur fuq diversi oqsma. Benefattur mhux biss mill-flus, però anke benefattur, ċe jibbenifika anke f'termini ta' ideat ta' industriji ġodda, ideat ta' nies ġodda, ideat ta' talent ġdid. U allura jiena dejjem ħarist lejn dawn it-tip ta' inizjattivi, dawn it-tip ta' programmi. Tajbin għax ħallu l-flus fil-kaxxa ta' Malta. Tajbin għaliex kulħadd jaqla lira magħhom, tar-ristoranti, tal-appartamenti, ta' min għandu l-proprjetà xi bih, l-avukati. Is-service providers, kulħadd idawwar lira b'dawn l-inizjattivi, però mbagħad ukoll tajbin għall-pajjiż. Għaliex il-pajjiż jista' jibbenefika b'dawn l-inizjattivi għaliex jiġbed leh, jattira leh, mhux biss ideat, imma anke investimenti ġodda. L-aħħar punt. Qabel kull investiment, qabel persuna tiddeċidi fejn ħadd tagħmel l-investiment, l-ewwel ħadd tara hija dan il-pajjiż fejn tidħol l-immigrazzjoni. Kif ħares leha? U aħna matul il-korsa ta' dan iż-żmien, partikolarment matul l-aħħar 10 snin, ippermettejna illi nistgħu nġibu investiment, nistgħu nattiraw investiment lejn pajjiżna billi wkoll nippermettu u nifaċilitaw dejjem skont il-parametri tal-liġi immigrazzjoni f'dan il-każ ċittadinanza. U allura dan ukoll
sfortunatament jiena bdieqa ngħid din id-deċiżjoni b'xi mod jew ieħor li tweġġani għaliex naf kemm dan il-programm kien katalist biex jiġbed lejn pajjiżna investimenti ġodda. Mela, ħaddu l-fuq Melkin meta tqis illi skemi bħal daw jeżistu f'pajjiżi oħra Ewropej, ġifieri skemi li huma simili għal programm tagħna. U meta tikkunsidra wkoll dak li qal dan l-aħħar ukoll l-Avukat Ġenerali tal-Unjoni Ewropea li faħħar l-iskema il-programm ta' Malta. Allura, f'dal kuntest, kif tinterpreta d-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea? Biex nippreċiża anke l-mistoqsija tiegħek. Illum ġurnata m'hemm l-ebda pajjiż fl-Unjoni Ewropea li għandu skema bħalma kellna aħna. Iċ-Ċipru kellu u neħħiha ferm qabel ma kien hemm din is-sentenza. Il-Portugal kellhom il-Golden Visa bejwet u ieħor bħal tagħna imma mbagħad għamluha ferm differenti li biex iġib il-ċittadinanza ikollok bżonn toqgħod il-Portugal tkun residenti u tagħmel investiment għal 10 snin, jiġri dawn huma, jiġri huwa ħażin li aħna ngħidu l-Italja għandha tagħha. Imma ferm differenti, jiġri ħażin ma tlek huma l-istess għatlek huma simili. Laqas huma simili, jiġifieri huma totalment differenti. Is-sentenza tal-Unjoni Ewropea, tal-Qorti tal-Unjoni Ewropea qalet isma' aħna maħniex qed nieħdu gost li l-rekwiżita, unika rekwiżita hija l-ħlas jew kważi hija l-ħlas. Dak li qed jgħid xalu għadu kemm qal, fil-fatt mhix ir-realtà. Jiġifieri inti applikant jissottometti l-applikazzjoni tiegħu għaċ-ċittadinanza Maltija. Kien hemm diversi forum, imma ejja ngħidu l-aħħar waħda. Jħallas jsir due diligence tiegħu biex naraw jekk mhuwiex xi kriminali jew għandu xi reputazzjoni ħażina, okay, well and good, u mbagħad irid iħallas 700,000 lill-gvern. U mhux fl-ekonomija diretta, din id-differenza li hemm bħal pajjiżi oħrajn bħall-Italja, għax il-kontribuzzjoni jimur, jiġġudikaw jekk persuna għandu jkun ċittadin Taljan jew Franċiż, kemm jikkontribwixxa lejn l-ekonomija. Il-skema tagħna u dan kien naħseb il-żball ewlieni tal-gvern li il-ħlas kien isir lill-gvern. In-nies as-saċ ma daħlux il-flus fil-bwiet tagħhom, ma daħlux direttament fl-ekonomija tagħna, m'għandniex fabbriki uffiċini ta' dawn in-nies. Dawn in-nies li applikaw, ejja nkunu realistiċi. Għax jekk noqdu rridu nitqu bin-nies ngħidu għax it-talent u mhux il-talent, dawn huma nies. Li il-major selling point ta' Malta kienet li aħna membri tal-Unjoni Ewropea. Jiena bħala ċittadin Ewropej li jiena Malti u l-ġenituri tiegħi kienu Maltin, in-nanniet kienu Maltin, jien nista' mmur noqgħod l-Italja, il-Franza, dak huwa dritt tiegħi. Meta aħna bdejna nagħtu ċ-ċittadinanza lill-Ċiniżi u l-Russi dak iż-żmien għax issa wafqu ovvjament minħabba l-gwerra u ta' pajjiżi oħrajn barra mill-Unjoni Ewropea huma l-interess prinċipali biex inkunu realistiċi. Huma biex joqogħdu l-Ġermanja jimorru l-Italja, l-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea. Jiġifieri aħna it's a known fact. Meta jiġu biex jikru post jew jixtru post hawn Malta x'parti mill-iskema l-kundizzjoni li trid tikri jew tixtri. Meta kont tikri, in-nies li kienu jikru kienu jieħdu gost, għax kienu jibqgħu vojta għal 5 snin, kważi vojta, jimorru xi ġimgħa jiġu ġimgħa jew law. Il-vera li jekk ridna talent kif qed jgħid Xallon u qed jgħid tajjeb, isma' irridu talent, irridu l-investiment. Imma mhux l-iskema kif inhi formalizzata, jiġifieri ejja minn flok dawk għarax differenza kieku. Ġifieri qed tagħti raġun lill-Qorti Ewropea. Mhux jien m'iniex imħallef, jiġifieri il-differenza kieku kienet jekk l-applikant minn flok ma jagħti lill-gvern 700,000, all right?
ma meta jgħidu, tgħidli- "Isma', għamel fabbrika, għamel l-uffiċi, għamel investiment dirett fl-ekonomija, ibda impjega Meta lil-Maltin." tgħidli ta' 700,000 lill-gvern, il-gvern ma ħadhomx il-gvern, ma ħadhomx il-ministri. Mela ma ħadhomx il-gvern. Ma ħadhomx il-ministri, daw x'għamel bihom Ma laqas ġew- x'għamel bihom laqas ġew il-gvern. għandna, ta' jiġifieri Le, le, ma- laqas ġew ma- għandna. le, jekk Imma is- differenza x'għamel kieku- bihom il-gvern dawk il-flus, jekk marru għal skopijiet ta' ambjent, ta' kultura, ta' attività sportiva, ta' NGOs li mhux fil-poplu gawdihom. Le, mhux bil-fors, ta' mhux bil-fors. mela. Fl-amministrazzjoni, mela jiena nħallas it-taxxi, meta nħallas it-taxxi, jiena nħallas it-taxxi li l-gvern, il-gvern jamministra, jekk baqgħu għandi fil-flus, il-35% li jien nħallas fil-bot, ingawdihom jien. Id-differenza hija li l-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea li fil-mistoqsija tiegħek qatt, li dawn jitolbu lin-nies biex jagħmlu investiment direttament fl-ekonomija. Jagħmlu l-fabbriki, jimpjegaw in-nies, jagħmlu investiment, jagħmlu l-uffiċini, l-business tagħhom. Jista' jgħidu li xi ħadd minn dawn li japplikaw kemm fetħu businesses hawn Malta, Għandek reazzjoni kemm għal din, impjegaw nies, kemm ikkontribwixxu wkoll bl-idejat. Dik Is-sentenza tal-Qorti Ewropea ma qalet xejn minn dan. Is-sentenza tal-Qorti Ewropea ma qalet xejn minn dan. Is-sentenza tal-Qorti Ewropea huwa il-bidu ta' tnaqqir mill-istati membri ta' dak li għal-kompetenza esklusiva u unika tagħhom bil-premessa ta' ċittadinanza Ewropea. Aħna l-ewwel ċittadini Maltin qabel aħna ċittadini Ewropej. U ċittadin Malti, le, legalment zbaljat. Ejt ma fimx, legalment zbaljat. Mux l-invers. L-ewel jien ċittadin Malti u wara ċittadin Ewropej, mux bil-maqlub. U għaliex il-Qorti Ewropea kienet taf li l-Kummissjoni Ewropea għat ma seta' jkollha bażi legali biex tattakka iċ-ċittadinanza nazzjonali għaliex dik hija l-kompetenza esklusiva tal-Istat inħoloq l-argument taħt il-premessa taċ-ċittadinanza Ewropea biex tinfetaħ tieqa ħalli tkun tista' tissindika, tkun tista' tnaqqar dak il-poter esklusiv tal-Istat. U dan huwa l-akbar periklu, dan huwa l-ewwel argument. It-tieni argument. X'jiġifieri? Dawn huma flus. Mela, meta twaqqaf dan il-programm, mhix skema dik, dan huwa programm. Meta twaqqaf dan il-programm, pari passu il-gvern, dak iż-żmien ta' Joseph Muscat, kien ħoloq il-Bank Nazzjonali, il-Fond Soċjali u l-Iżvilupp Nazzjonali, l-NDSF. Il-flus minn dan il-programm ma jmorrux fil-bwiet tal-Ministeru tal-Finanzi, imorru f'dan il-fond. Biex minn dan il-fond, umbat jagħmlu il-proġetti. Il-proġetti jiddeċidihom il-gvern għax għandu l-mandat illi ħares id-direzzjoni l-qoddim ta' dan il-pajis. Ibbażat fuq l-ħtiġijiet ta' dan il-pajis. U xieġifieri allura ngħidu li dawn iċ-ċittadini illi ħalsu dawn il-flus ma investewx fl-ekonomija tal-pajis. Mela meta minn dawn il-flus ġew investiti miljuni ta' euro f'apparat ġdid ġewwa San Vincenz u Mater Dei. Dak mhux investiment tajjeb. Meta dawk il-flus ġew investiti f'housing soċjali, dak mhux investiment tajjeb. Meta dawn il-flus ġew investiti biex ta' puttinu ikunu jistgħu jagħmlu l-appartamenti tagħhom ġewwa Londra ħalli jagħtu s-servizz u jagħtu l-għajnuna lil dawk il-pazjenti u lil dawk il-familji illi jkunu għaddejjin minn żminijiet diffiċli. Dak mhux investiment. U allura bir-rispett kollu, hawnhekk jiena fejn xi kultant inħossni dizorjentat politikament. Għani spiega għaliex fuq naħa min b'xi mod jew ieħor qiegħed fuq in-naħa avversarja tiegħi jaf li hija diffiċli ħafna biex dan il-programm jiġi kritikat. Għax jaf li dan huwa programm illi ħalla investiment sostanzjali f'dan il-pajjiż. Però mbagħad għaliex kien hemm min zeffen din l-inizjattiva f'ballun politiku, dan matul il-proċess tal-Qorti Ewropea kien hemm minbagħad pakketti ta' data, pakketti ta' informazzjoni, the passport papers minn the Daphne Foundation biex b'xi mod jew ieħor iwaffqu
jew inkella jagħtu raġun mhux lil Malta, però lill-Kummissjoni Ewropea li l-Avukat Ġenerali qalilha illi laqqas għandek bażi fuq xiex inti tagħmel din il-kawża. Tini ċans ħanati ċans għax Malcolm kienet jitkellem u għatlu biex jirreaktja. Niskuża li qed jgħid. Fuq dali qed jgħid, Malcolm. Mela, li qed ngħidu u naħseb hawnhekk toħroġ id-differenza bir-rispett kollu lejn Xalu u jien. Jiena li votajt favur li Malta tidħol fil-Unjoni Ewropea. Jiena rrid li Malta tkun fil-Unjoni Ewropea għax issa Malta mhix bħal il-Karabow fej jibijaw il-passaporti kif konna namlu saftit ġranet ilu, aħna mal-big boys. Il-Prim Ministru tagħna jippoġġi flimkien mal-Kanċelier Ġermaniż, mal-Prim Ministru Taljan, mal-President jew il-Prim Ministru Franċiż. Ma dawn qed nagħmluha. Jiġifieri Malta meta jien votajt, jiena votajt biex inkun Malti u Ewropew, li jien dejjem kont Ewropew. Dik l-ordni? Le, flimkien, u din id-differenza, sfortunatament, il-radiċi tal-partnership, il-radiċi, jien dejjem Ewropew u dejjem Malti. U jiena gburi li Malta qiegħda fl-Unjoni Ewropea. Jiena gburi, Xallo, inti m'għadekx, inti għadek taħseb fil-partnership. U anki Joseph Muscat, din problema li kellu għadu jgħid li ejja nisfruttaw l-Unjoni Ewropea l-sħubija mod negativ. Jiġifieri, jien id-differenza li hemm hija wkoll li jien qed ngħid, jekk trid tagħmel skema ta' ċittadinanza, ejja nagħmluha. Ejja nagħmluha. Jien m'iniex kontra li nagħmlu imbijaw il-passaporti, nużaw il-kelma komuni li jużaw imbijaw il-passaporti. Imma ejja nagħmlu skema fej dawn il-miljonarju u biljonarju jinvestu direttament fil-ekonomija tagħna. Jikollhom jagħmlu l-fabbriki, jagħmlu l-uffiċini biex dawk il-nies li għadin fil-riskju tal-faqar jisibu ġob u ġob tajjeb. Jiġifieri aħna din id-differenza ta' jiġifieri il-gvern qed jgħid jien irid skema ta' ċittadinanza. Jiena fl-opinjoni jien qed nirrepreżenta lil ħadd jiena ejja nagħmluha. Imma differenza biex aħna nkunu konformi mal-Unjoni Ewropea u nkunu mal-Unjoni Ewropea. Minflok tkun tariffa, ejja jgħidu it's a contribution, mhux ejja tariffa, jekk ma tħallas il-7 bit-telf ma sirx ċittadin Malti. Ma jekk aħna ngħidu isma' miljonarju Ċiniż, biljonarju Ċiniż, tisir Malti biex inti tista' toqgħod idduru taqgħod fl-Unjoni Ewropea, mela le, ejja Malta, investi. Għamel il-fabbriki, għamel l-uffiċini, investi b'mod dirett fil-ekonomija tagħna. Untuk iċ-ċittadinanza, jkun hemm il-parametri, jkun hemm il-due diligence kif dejjem kien hemm, jkun hemm il-parametri. Imma x'differenza milli inti isek qed tixtri l-passaport bl-Amazon, jien inħallas u ftit wara nirċievi il-passaport. Dan jiġifieri jien nippreferi li l-Maltin jiggawdu mod dirett dawn u mhux niddependu il-Puttinu jiddependi mill-ġenerosità tal-gvern jekk jirx jagħmilha jew ma jagħmilx, jkun hemm ekonomija vera b'saħħitha li għandna bżonn wara kollox għax aħna ġibna dawn il-flus kollha ngħidu 1.5 billion u l-aħħar mill-aħħar il-deficit sploda l fuq. Jien inkun inklinati li nistaqsi jekk il-kollega u sewa għamel kemm irnexxielu nużaw il-kelma bieħ passaporti permezz tal-Amazon għax kemm il-kollega u anke jien nipprattikaw prattikanti f'dan il-qasam. U mhux aħna biss, hemm xita ta' nies. Ħafna minnhom illum għadu kwiti. Ħafna minnhom illum għadu kwiti. Oħrajn illi ħarġu u poġġew sidru fuq ta' qudiem biex jattakkaw lil dan il-programm u fakruhom illi kienu huma stess illi imbottaw jew inkellaw mexxew il-qudiem applikanti biex ikunu jistgħu jakkwistaw dan id-dritt. Allura minn ma x'tagħmel? Kelli ċans naqla lira ma naqlaħiex. Ma la tajja biex jaqla lira. Xarnu. Tajba di. Le, tieni ċans. Mela. X'għandi mistoqsija oħra li għax il-ħina tiegħu. Wieħed mill-proġetti illi bis-saħħa ta' dan il-programm investiment dirett tramite l-NSDF taf x'kien? Jissejjaħ il-garanzija New Hope. Meta persuni minħabba li jkunu għaddejjin minn Mart u problemi oħrajn
il-bank ħafna drabi ma jkunx jista' isellifhom biex ikollhom il-proprjetà tagħhom. Bis-saħħa ta' dan il-programm u bis-saħħa ta' parti mill-flus li ġew investiti f'dan il-programm, il-gvern seta' jerfa' parti minn dak il-pis u jkunu illi jagħti din il-garanzija. Ma kienux isibu insurance biex dawn, allura dawn mhux investiment, dak it-tieni argument. Issa. Il-kollega jgħid illi daw ħafna drabi. U vera, nkun ġust miegħu illi inti ssib xelta vasta. Issib min għandu ikun ġenwinament jixtieq illi jkollu passaport addizzjonali mal-passaport tiegħu. U allura jara kif b'xi mod jew ieħor fl-isfond u fil-qafas legali huwa jista' ikollu dan il-jed. Però mbagħad ikun hawn oħrajn illi ġenwinament ikunu jridu jiġu u jirrilokaw lej pajjiżna għaliex pajjiżna mhux pajjiżna arts tal-opportunitajiet. Pajjiżna għandu sistema edukattiva illi tħabbata ma tal-aqwa fid-dinja, għandu sistema ta' saħħa illi tħabbata ma l-aqwa fid-dinja. Pajjiżna huwa safe. Pajjiżna huwa pajjiż sabiħ biex trabbi l-familja tiegħek. Jiena meta nkun barra minn Malta u kontinwament nkun qed nitkellem dwar pajjiżi, l-ewwel kelma li ngħidulhom merħba. Għaliex dan il-pajjiż dejjem wera kien min kien il-gvern, kien min kien kienu x'kienu żminijiet, dan il-pajjiż dejjem wera sens ta' merħba. Mela, ħawa fedda xej, ġarlon, hu paċenzja bija, però nafu illi propju dal-programm issa spiċċa anke f'sessjoni oħra plenarja tal-Parlament Ewropew kien hemm debate u xtaqt insemmalek daqsxejn din il-klip illi se tellanna id-direttur u għajdi jekk taqbilx mal-kontenut ta' din il-klip. Iva, id-deċiżjoni tal-qorti hija rebħa għal Maltin u Lawċin li xebgħu jaraw isem pajjiżhom ikkalpestat biex jissodisfa ir-reba tal-ftit. Reazzjoni tiegħek. M'għandix opinjoni. Rebħa għal Malta għalilna. U dinja telfa l-pajjiżi kollha kif fatt. Dan huwa l-bidu ta' sindakar fuq kompetenzi nazzjonali biex inkunu fejn ma tħallniex mill-bib, inkunu nistgħu neħtlu mitti qesejna nittama. Illi min jgħat joħroġ sidru u jippoppa sidru għaliex din hija daqs li kieku rebħa għal Malta. Okej, imur fuq dawk il-pajjiżi oħrajn għaliex hemm diversi pajjiżi illi jagħtu ċittadinanza. F'dan il-każ aħna qegħdin ngħidu ċittadinanza bl-investiment. Ħadd ieħor jagħti ċittadinanza għaliex xi 100 jew 200 jew 300 sena qabel kien hemm xi nannu bużnanna jew inkella bużbużnanna illi kienet tgħix dak il-pajjiż. Jew inkella hemm xi relazzjoni etnika. Mala tajjeb, tajjeb, ma hemmhekk tajjeb. Però il-pajjiż tagħna illi qed illi ħoloq din l-inizjattiva bl-investiment. Hawnhekk ħażin, allura jiena nittama issa. Ħalli nkunu like with like. Illi bl-istess mod biex niddefendu din l-imbirka ċittadinanza Ewropea attakkajna l-programm ta' Malta, kull min b'xi mod jew ieħor qiegħed jara biex jiddefendi ugwalment ukoll issa ċittadinanza Ewropea. Ħares lejn dawk il-pajjiżi illi qed jagħtu iċ-ċittadinanza. Fis-sena 2023 il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea taw bi kważi 1 miljun ċittadinanza ġdida. Ħafna minnhom kienu Spanja, Italja, Ġermanja u Franza. B'ċittadini ġejjin mill-Alġerija, mill-Marokk, jekk minn issejjer żball, u t-tielet pajjiż li bħalissa hemm soġġieli. Minħabba dawn il-famużi nanniet, bużnanniet illi kienu jgħixu hemmhekk fil-passat. Allura issa jiena nara kull minn ħarqitu qalbu biex b'xi mod ieħor jipprova joħloq dawn the spokes in the weeks ta' Malta jara u jaċċerta ruħu illi anke f'dawn il-pajjiżi l-affarijiet mixin kif għandhom fil-parliamentary session kien hemm l-MPs kollha Maltin tkellmu fuqha. Allura biex xira insaqsi lilek jekk kellux raġun Alex Agius Saliba jitkellem kif tkellem. Ħa naraw il-klipp. Malta ser tirrispetta s-sentenza tal-Qorti Ewropea. Niskanta kif Ċipru, il-Greċja, l-Italja, il-Latvja, il-Lussemburgu, il-Portugal u Spanja li l-koll għandhom skemi ta' residenza b'investiment jistgħu jmexxu skemi simili iżda fil-konfront ta' Malta xemm min irewwaħ jinqalgħu l-irwiefen kollha. Se nimxu mad-deċiżjoni tal-Qorti sabiex ikollna skema li tkompli tħalli l-ġid għaliex Malta m'għandha xejn inqas minn stati membri oħra. Mela, bil-rispett kollu lejh,
huwa żbaljat li l-iskemi ta' dawk il-pajjiżi li semma huma bħal ta' Malta. Jiġifieri Xallon qal pereżempju tal-antenati li inti ssib li meta kien hemm il-Brexit, pereżempju, il-Brexit, ħafna Ingliżi li bdew jifittxu min huma l-antenati da biex ikunu fl-Unjoni Ewropea x'ma kinux jaqblu mal-Brexit, jisibu l-xi nannu li kien Malta. U jgħid isma' jien ħan napplika so what? Palma għamel Carragher. It-tifel tiegħu huwa fit-tim nazzjonali. Imma qed tikkritika, u din mhix skema ilha fil-liġi tagħna naħseb minn żmien l-Ingliżi li inti jekk issib xi antenat inti għandek id-dritt li inti tkun ċittadin Malti jew huwa żbaljat Aġus Saliba li jikkompara l-iskema ta' Malta ma' pajjiżi oħra. Pereżempju, semma Ċipru neħħowa ta'. Qabel kellek fi żmien minn għalija 6 xhur inti tixtri post il-Ċipru ta' 10 miljuni u fi żmien 6 xhur ikollok passaport Ċipriot. Neħħowa. Għax kellhom iskandli għax sabu li kien hemm xi kriminali Russi wkoll. Aħna ma kenniex dak l-iskandlu, jiġifieri kellna nies li kellhom question marks, imma ma kenniex l-iskandlu li kellhom. U fil-fatt biex inkunu fair, id-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea m'għamlix referenza pereżempju għar riski ta' money laundering jew inkella xi assolutament eliminatom. Konna nagħmlu due diligence, issa jista' jkollok wieħed li żgiċċalek, imma konna nagħmlu due diligence u konna nagħmlu tajjeb li nagħmlu due diligence. Il-kwistjoni kollha l-uniku differenza li hemm jiena bej xalu, jiena qed ngħid ejja nagħmlu skema programm ta' ċittadinanza, imma l-formula għandha tkun li dawn in-nies għandhom jinvestu direttament fl-ekonomija ta' Malta. Dik li qed ngħid l-aħħar mill-aħħar, il-gvern huwa kuntent firħan li ġab 1.6 million. Very good, but beyond that, x'ġibna jiġifieri. Employment, sploda l-employment sa naf li ċarlu interessat fil-employment tal-badanin, imma l-aħħar mill-aħħar. M'għandniex problema ta' employment. Zero unemployment. Zero unemployment. Eżempju ġi. 0% unemployment. Ejja imbidlu l-iskema, jew il-programm. Fil-fatt, permetti, għax inti aġent tal-iskema, ġifieri għandkom klientela. X'inhi r-reazzjoni ġenerali kwa avukat li tmexxi aġenzija li tagħmel dil-biċċa xogħol, x'inhi r-reazzjoni? U f'dal każ issa minħabba dil-deċiżjoni hemm tal-qorti, kwa aġent tagħha, x'qed tirrakkomanda li jsir? Mela, għax ġibtu fuq il-one feature fuq ili jena aġent ipokrita, jizni jena kritikajt jew. Mux għed titkellem ġa fuq il-one jena. Mela, l-axar meta tkun aġent, mux biex tbieħ il-passaporti, imma bieħ u koll dak li najdu MPRP, Malta Permanent Residency Program. Jirvi għal-residenza u koll, inti meta inti tapplika għal-aġent, inti jatuk aġenzija u tamel it-tnejn, tista tamel it-tnejn. Jena, forsi newsroom tal-wan għet jisimawni, jien ma niskuża ruħi. Xej li jena avukat u niprattika ta' avukat. Issa, il-klienti li għandi, ovvjament inti t-formom b'dan li ġara, li jkun ġara. Imma l-axħar mill-axħar, jekk il-gvern verament jrid li jkunaw ċittadinanza, il-verament jkun palma qed jgħid ejja nġibu talent għaw Malta. B'dan il-programm ma ġibniex talent għaw Malta, imma jekk inti tgħidilhom intik il-ċittadinanza Maltija, għamil li fabbrika. Għod li għawnek, ġib l-esperti tijak, ġib li l-esperti, jinti jgħat Ġivini di bħala rekwizita fundamentali għettaj dajri tiġi u jinvesti fizikament jew. Flok il-700.000 jimorru għant il-gvern. Għalfejn ma namlux benchmark li jinti tinvesti direttament fil-pajis. 700.000 u inti timpiega n-nis u aħna naraw, jekk inti fil-qasam tal-fintech, per eżempju, kullħat qed jitkellem fuq il-fintech, AI u x'naf jien. Jekk ġib l-esperti dawn il-miljonari, biljonari għaw Malta u jinvestu lek mhux jagħtu 700.000 lill-gvern, imma jagħmlu l-uffiċini tagħhom biex jagħmlu riċerka għaw Malta, jimpjegaw lek l-esperti ġejjin minn barra Maltin.
Ix differenza u ngħidlek mela li U da jkun nikkonsidra. konformi mal-Unjoni Ewropea? Naħseb skont is-sentenza, kontrarjament ta' dak li interpreta il-sentenza li rajt jiena, huma qalu, isma' aħna ma joġobniex li inti tħallas direttament għal passaport, dik li qalet l-Unjoni Ewropea, u naħseb li id-differenza għax ballun politiku, u jiddispeċini kull ħaġa jisir il-ballun politiku, inti għandek situazzjoni fej il-gvern, ejja najdu, ma semax mill-esperti, ma semax mill-pajizi l-oħra tal-Unjoni Ewropea, li għax il-pajizi tal-Unjoni Ewropea bdew jinkwetaw, jgħidu isma, mela ħajżiru ċittadini Malta, u ħajġu għandi il-Ġermanja, il-Franza, l-Latvja. Din hija preokkupazzjoni tagħhom u l-qorti semmiet il-kunċett li hija komuni mal-affarijiet l-oħra. Il-konċett ta' genuine link. Irid ikun genuine link. Jiġifieri li qiegħda wkoll dan il-kunċett. Fil-kumpaniji wkoll nagħmlu l-kumpaniji nattiraw ngħidu l-barranin biex jagħmlu kumpanija u Malta. Wieħed minn rekwiżiti ngħidulhom isma' trid ikollok il-genuine link. Ma tistax inti sempliċement biex ikollu l-genuine link. Jikollu kont bankarju għaw Malta jikun diretturi, jekk irid jiftaħ uffiċċju jimpjega n-nies, dan huwa genuine link, u dan jiridu l-Unjoni Ewropea li mhux imbijaw il-passaport u mbagħad ngħidu li huwa investiment reali. Dan, I'm not shooting down the concept of citizenship. Ħana mill-istess mistoqsija li konklusiva xil-ħin jgħat preċis emmek. Inti wkoll aġent ta' dan il-programm, x'inhi il-respons li tieħu b'mod ġenerali qed nitkellem mill-klijenti u invista ta' din deċiżjoni issa kif qed x'ħadd irrakkomandaw lill-gvern biex jagħmel. Dan il-pajjiż jibqa' jimmeraviljak għax we always punch above our weight. Jirnexxinna matul il-perkors ta' dan iż-żmien illi nħolqu inizjattivi u nattiraw lejn pajjiżna investimenti ġodda. Ċertament mhux bħal meta minna fl-investiment tal-Brażil lejlet l-elezzjoni ġenerali tas-sena 2013, jiena nittama li dak li qed jgħid il-kollega fejn inġibu l-investiment nittama ma jkunx dak it-tip ta' investiment għax kulħadd jaf ġara dak il-famuż investiment mill-Brażil ta' qabel is-sena 2013, però again, li tgħin il-batut, li tinvesti fl-akkomodazzjoni soċjali, li tinvesti fis-saħħa tal-pajjiż, li tinvesti fil-proġetti ta' tħaddir. Dan mhux investiment allura fil-pajjiż għax jiena perpless u żbalordit kif nibqgħu ngħidu illi dawn mhux qegħdin jinvestu. Iva, l-areas illi semma Malcolm huma naħseb areas illi jistgħu they will be taken as well on board għaliex le biex naraw kif b'xi mod jew ieħor inkomplu nkatru l-investiment u nkomplu nġibu aktar xogħol lejn pajjiżna. Mu vera xejn din tal-genuine link. Il-qorti għadet attenta ħafna. Il-qorti ma qalitx kif għandha tiġi kostitwita l-genuine link, qalet ma tarax ngħidlek laqqas il-Kummissjoni Ewropea. Ma dik mhux l-rwol tiegħi. Illa ngħidlek jien kif għandha tkun il-genuine link. Laqqas il-Qorti Ewropea ma daħlet għalet dik hija fir-responsabilità tal-Istat. U għalhekk l-Istati membri l-oħrajn kollha qogħdu kwieti. Mhux ovvju qogħdu kwieti. U dawn għax kont se ngħid kelma marru u b'xi mod jew ieħor pruvaw ħamru dan l-imbirek wix tal-pajjiż ma kellek l-Istati oħrajn qogħdu kwieti għaliex kunu jafu x'inhuma r-reperkussjonijiet ta' sentenza bħal din, għaliex illum misset lilna u għada pitada tista' tmislilhom. Imma hekk għandna l-bravi u morna barra minn Malta u għamilna x-xoks murġimna minna hekk meta il-gvern u l-oppożizzjoni qablu flimkien dwar il-gaming. Kemm kien hawn min prova jattakka il-gaming f'pajjiżna partikolarment mill-Ġermanja u minn Franza, murġimna minna hekk fejn kien hemm it-taxxa fuq il-businesses ta' negozji li mhumiex minn Malta. Għaliex, l-aħħar punt, għaliex meta gvern u oppożizzjoni fehmu u jifmu illi għandek industri li tipproteġihom għall-interess tal-pajjiż, il-partiġanizmu għandu joqgħod lura u jieħu secondary road. Grazzi ħafna u dak huwa l-awguri tiegħi illi l-gvern u l-oppożizzjoni jaqblu fuq dan il-programm
illi minn dak li rajna anke għalkemm kienaw femiet differenti, però żgur illi huwa programm li jagħmel ġid ħafna lil poplu Malti u għawċi kollu. Grazzi Malcolm, grazzi Charlon. Id-dibattitu tagħna jaqfaw kif ngħid is-soltu il-konklużjonijiet tagħmluhom intom. Il-lejla tajba.